Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sirna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja Kattolika qiegħda tiċċelebra t-tifkira ta' San Tumas ta' Aquino, saċerdot Dominikan u dottur tal-Knisja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-Mister Qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox il-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emin, billa ħallejt tmirijieti, tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti tajtna f'San Tumas ta' Aquino sinjal ċar ta' ħeġġa l-qdusija u ta' ħerqa għat-tagħlim imqaddes. Għamel li nifhmu sewwa kull ma għallem u nsiru nixbħuh fl-imġieba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-kelma tal-mulej ġiet lil Natan u qallu: Murejt l-qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej, se tibnili int dar biex noqgħod fiha? Jien ma mmart f'ebda dar minn mindu tellajt il-luliet Iżrael mill-Eġittu sal-lum. Jien kont niġġerra f'tinda u f'għarrix. F'dak iż-żmien kollu li kont niġġerra l-hawn u l-ħin mawliet Iżrael, qatt ma jgħid lil ħadd mill-kapijiet ta' Iżrael li kienu qabad jiraw il-poplu tiegħi Iżrael għaliex ma bnejdlix dar ta' ċedru. U issa għid l-qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej tal-eżerċti, ara, jien ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun il-prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih u meta int qidrit l-dewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jien nibnilek isem kbir jixbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post għall poplu tiegħi Iżrael u nqiegħdu hemm fejn jammar bla biża' u ma jakxux iżjed il-ħżiena bħala m'għamlu sa minn dejjem. Jiġifieri sa minn meta qajjimt il-mħalfin il-poplu tiegħi Iżrael u nserħek mill-dewwa tiegħek kollha. U meta inti ttemm żmienek u tkun striħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek
u nsaħħaħ is-saltna tiegħek. Huwa jibni dar l-ismi u jien insaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u jkun għalija ibn. Jekk jagħmel il-ħażin, jiena nwidbu bl-istess bastun tal-bnedmin u bid-daqqiet li jagħtu l-bnedmin. Imma t-tieba tiegħi lejh qatt ma warraba għal kollox minnu, bħalma warrabta minn ma' Sawl li qed bet minn quddiemek. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Natan kellim lil David skont dan il-kliem u din il-viżjoni. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, it-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem flimkien, it-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. Għamilt patt mal-mażulin tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek flimkien, it-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. U jien nagħmlu li ben il-kbir tiegħi, l-ogħla fost is-slaten tal-art, flimkien it-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. It-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Nagħmel li nislu jibqa' għal dejjem, it-tron tiegħu ikun bħal jiem tas-sema, flimkien it-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. Iż-żerrija il-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' beda jgħallem ħdejn il-baħar u nġabbret madwaru kottra kbira hekk li kellu jitla bil-qeda f'dajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatt. U qatt jgħallimhom ħafna ħwejjeġ bil-parabboli u fit-tgħallim tiegħu qalilhom. Isimgħu. Darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Ġara li hu jiżra xi żerriat waqgħu fil-mogħdija. Ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Meta mbagħad telgħet ix-xemx inħarqu u nixfu billi ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber u ħanaqhom u frott ma għamlux. Oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar. U min għamel 30, min 60 u min 100. U qal min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Meta kien waħdu dawk ta' madwaru flimkien ma' 12, resqu jitolbuh ifissrilhom il-parabboli. U qalilhom: lilkom ingħata il-misteru tas-saltna ta' Alla, imma l-oħrajn li huma barra ikollhom kollox bil-parabboli, ħalli jħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, li ma jiblux ħajjithom u jaqilgħu il-maħfra. U qalilhom: din il-parabbola m'intomx tifhmuha. Mela kif se tifhmu l-parabboli l-oħra kollha? Dak li l-bidwi jiżra hija l-kelma. Dawk ta' matul il-mogħdija fejn inżelet il-kelma huma dawk li malli jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtafilhom. Jaħtfilhom il-kelma li nżelet f'qalbhom.
Dawk li jinżeraw f'art kollha blat huma dawk li meta jisimgħu l-kelma minnu fih jilqawha bil-ferħ. Imma eruq ma jkollhomx u għalhekk ftit iddum. Meta mbagħad jiġi fuqhom lawġ jew isibu minħabbathom minħabba l-kelma malajr jitfixklu. L-oħrajn li jinżeraw qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu l-kelma. Iżda l-inkwiżżejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda għal ħwejjeġ l-oħra jidħlu fihom u joħonqulhom il-kelma u għalhekk ma tagħmilx frott. Dawk imbagħad li jinżeraw f'art tajba huma dawk li jisimgħu l-kelma jilqawha u jagħmlu l-frott minn 30, minn 60 u minn 100. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Kemm imur tajjeb dan l-Evanġelju li għadna kif rajna ma dan il-qaddis li lilu qegħdin nagħmlu din it-tifkira llum. San Tomas ta' Aquino. Hawnhekk qegħdin naraw lil Ġesu bħala l-għalliem. Bħala l-għalliem li jfisser b'mod illi kulħadd jifhem. U għamela ċara Sidna Ġesu Kristu min għandu widnejn biex jisma' ħajisma', min għandu għajnejn biex jara ħajara dak li qiegħed ngħid. U San Tomas ta' Aquino kien wieħed minn dawk li ż-żerrija tal-kelma għalih waqgħet f'art tajba u tal-frott. San Tomas ta' Aquino kien ġej minn familja għanja. Dak iż-żmien madwar 800 sena ilu familji ta' ċertu portata, ta' ċertu nobiltà kienet l-orgolju tagħhom illi wieħed minn uliedhom ikun monaku. Fil-fatt huwa ġie mogħti ta' 5 snin lill-monasteru tal-Benedittini biex ta' Monte Cassino, propjament viċin Aquino fejn kienu joqogħdu, sabiex huwa ikun monaku, ikun raħeb magħhom. Alla beda jsejjaħlu altri oħra. Iż-żerrija tal-kelma li żera Alla għal Tomas ma kienitx dik it-triq. Tomas sema bi bniedem li dak iż-żmien wettaq xi ħaġa fil-Knisja li kienet għadha fil-bidu. Waqqaf ordni ta' mendikanti, ordni ta' tallaba. Imma tallaba li jippritkaw l-ordni tal-predikaturi. San Tomas sema bl-ordni ta' San Dominku. U rrid li jissieħeb magħhom kontra x-xewqa tal-familja tiegħu. Bis-sirrieda ta' Alla, dak li jitlob minna Alla iseħħ minkejja l-oppożizzjoni kollha tal-bnedmin. U Tomas daħal ma' dan l-ordni tal-predikaturi li kien imwaqqaf mill-kontemporanju tiegħu Dominku ta' Guzman u xerret iż-żerrija. Xerret it-tagħlim erf kbir. Mhux ta' bxejn il-Knisja iddikjaratu bħala dottur. Xerret talb li għadna nużaw sal-lum. In-nijiet pattantu mergum, dal-misteru, arkubtejna, waqt l-adorazzjonijiet, din hija kollha kidba ta' San Tomas ta' Aquino
frott it-tagħlim li xerret kif ukoll frott l-imħabba li kellu lejn it-tagħlim, lejn Alla, lejn Kristu u lejn l-Ewkaristija. Hemm żewġ stejjer ħelwin li tajjeb inkunu nafuhom fuq dan il-qaddis. Meta kien fil-kunvent ta' Napli, kunvent li għadu jeżisti u min iżur Napli jagħmel sewwa li jżur dan il-kunvent, darba minnhom kien qiegħed jimmedita jitlob quddiem kurċifiss li kien hemm f'kappella ta' dan il-Knisja San Domenico Maggiore llum. U jingħad li l-kurċifiss kellem lil dan il-qaddis u qallu Tumas, tkellim tajjeb fuqi, xi trid minn għandi. U Tumas b'fidi kbira x'qallu? Qallu mulej, ma rrid xejn minn għandek, ħlif lilek. Dan l-għaref illi kiteb ħafna kitbiet fosthom is-summa teoloġika li fija fuq 9 miljun kelma. Meta ra kellu xbija tal-Ewkaristija għal dak kollu li ktibt inqisu bħala tibin ħdej dak li hemm lesta għalina li lesta għalina. Dan u dan il-qaddis li qegħdin nfakru nagħmlu t-tifkira tiegħu illum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Aħna u imbierku l-Alla għall-erfu l-imħabba li bihom żejjen lil San Tumas d'Aquino nitolbuh il-grazzja li nkunu nixbu lil dan il-qaddis fil-ħerqa tiegħu. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek u jew twassal bla mittiefes it-tagħlim tal-ħwejjex tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li dawk kollha li jien tissejjaħ biex bħal San Tumas jgħalmu l-erf tal-ħwejjex tas-sema ikunu dejjem fidili għal maġisteru tal-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatil dawk kollha li qed jeħiju ruħhom għall-Ministeru Saċerdotali biex jitgħallmu l-erf tas-sema bla ebda fehma ħażina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatil mistriħ ta' dejjem lil ħutna mejtin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missil jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li waqt li jkollna f'idejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, l-Ispirtu Santu jimlina bid-dawl tal-fidi li bih kien imdawwal San Tumas d'Aquino fil-ħidma tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżuħħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem nista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Tumas d'Aquino, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħ fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmellek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art u mamlija bil-glorja tiegħek
Hosanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Hosanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-reħibat iħall ħobs. Ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu kol minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxerret għalikom wal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Ġew li qed jgħinu l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, Marġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Tumas ta' Aquino u l-qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru kun sebquk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna uridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbok mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol nagħtik il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-Alla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-dillikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nittolbu. Issa li qawwejtna mulej bl-ikel tas-sema, fiċ-ċokon ta' nitolbu biex kif wissina San Tumas d'Aquino qatt ma nifqorrodu lek ħajr għad-doni li jogħġbok tatina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, sejna u għafmana glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrina d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwe kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietina bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rbekolla speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Tini misteru meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik. Ikulli trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twiled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fl-inna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. It-telet misteru meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twiled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Ir-raba misteru meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twillet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek f'rinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwa kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Il-ħames misteru meta sittna Marija ġiet inkurnata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twillet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek f'rinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwa kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u ta' matana, slim għalik li l-ek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu,
aħna li nibku nolfqu f'dana l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġini Marija. L-intenzjoni tal-Papa missierna li inti f'smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parrit tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajiet tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija
li lek Alla f'dalek l-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Latanija qasira. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Valzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Tomas Taquino, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġib ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem qaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraglitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.